Tifel Senegaliż brota u beretta jiċċassa l-moment wara. Fost l-artisti kontemporani li qed jikkollaboraw u jesperimentaw m'artisti oħra, hemm Noah Fabri bl-inizjattiva Karma Gen. It-tim tagħna ltaqa' ma' Noah sabiex nitkellmu dwar l-inizjattiva u dwar l-użu kreattiv tal-sinna. Fil-garax taħdejhom familja Karibejana, il-missier immuskolati sajjar il-petis, f'taġen banku mwejjel fuq forn imsadda. Karma Gen huwa proġett li bdejt fl-2019 u kien imnebbaħ minn-żmien li qattajt fil-Junior College. U l-ideja oriġinali kienet li nikteb album nirrakkonta l-istorja ta' daw il-5 karattri li huma studenti tal-JC meppin minni u minn sħabi dak iż-żmien. U kienet ambjentata fil-ġimgħa ta' qabel il-miliet u speċi tirrakkonta din l-istorja ta' relazzjonijiet bejniethom u l-Malta madwarhom tinbidel. U l-idea wkoll kienet li nirrekordja diska waħda ma' xi ħadd differenti mix-xena lokali tal-mużika u hekk għamilt. U kull diska ħarġet speċi karattru differenti għax l-istil mużikali tagħha ħadimtu ma' xi ħadd differenti kull darba. So dal-album ħareġ fil-2019 u sum dak iż-żmien law kont daqsxejn kwiet fix-xena mużikali imissa rġajt qatt it-tieni album li jismu Urbanali u huwa speċi ta' ħarsa queer li l-kontinwità bejn l-ambjenti urbani u l-ambjenti rurali kif nara jien insomma. Mixħuta fuq is-sodda bl-uniformi tax-xogħol, taqra artiklu fuq il-mobile fuq artisti f'New York, xara malji. Ġim oħra l-miliet, minn isfel tisma' l-omma tikkonsla nannu jħossu waħdu mingħajr il-kumpanija tat-television. Qabel kont nikteb il-lirika bl-Ingliż u l-Karma Gen kien l-ewwel album li kibt bil-Malti u ħassejt li kelli bżonn nikdbu l-għonet il-Malti li ngolli nitkellem fil-ħajja ta' kuljum u għalfej. So awtomatikament meta bdejt nikteb l-Ingliż, kulħadd jisu jikteb l-Ingliż, imbagħad jien nitkellem bil-Malti u nies li jagħmlu jikbu diski tal-bliħ bil-Malti għalfejn m'għandix nikteb bil-lingwa tiegħi. U ma l-aktar aktar realizzajt meta kont studjajt xi għamilt Erasmus Londra u dak iż-żmien indunajt x'kont mhux qed nimmissja assaġġ imma indunajt il-possibiltajiet ta' xi ħaġa differenti u ta' affarijiet speċifiċi li tista' tgħid bil-Malti li forsi b'lingwi oħra eżempju ma joħorġux. Affarijiet żgħar tal-li kull lingwa għandha tagħha. U again, jien naffaxxina ruħi bil-konverzazzjoni, kif jitkellmu n-nies fit-triq, kif jitkellmu n-nies ma' xulxin, kemm inħawdu meta nitkellmu, ir-ritmu tal-konverzazzjoni. U naħseb li vera xtaqt naqbad dawk ir-ritmi awtentiċi speċi tal-konverzazzjoni li nisma' jkolli ma' sħabi fil-lirika. B'ċertu mod nippreservhom ħanidu hekk għax qisu ħadd ma rajt li kienet jikteb il-Malti kif kont qed nitkellmu u provajt nuża nikteb il-Malti kif nitkellmu. Il-kelma iżda qatt ma ngħidha so qatt ma niktibha. Naf min jgħidha ma jien le so ma niktibhiex. L-ottimizmu tal-miliet sparixxa vojt fit-triq. Jien ma nistax nikteb waħdi u nemmen ħafna fil-kollaborazzjoni, nemmen li meta tnejn min-nies jew aktar jingħaqdu flimkien tinħareġ xi ħaġa speċjali u differenti li ma kienx toħroġ kieku persuna taħdem waħda. U speċjalment meta niġi għall-mużika vera nħobb li jkun hemm ħafna nies differenti li kollha jagħtu l-input tagħhom anke jekk hux mill-struttura ta' diska jew anke jekk hux biċċa żgħira xi ħadd jagħmel solo x'imkien vera tgħin. Mbagħad meta tiġi għall-lirika ħafna drabi kunet naħseb waħdin aktar ħaġa personali għalija, ma dal-aħħar ukoll sirt insaqsi nikkollabra nieħu ħafna aktar feedback u nipproċessa l-kitba tiegħi ma' nies oħra.
waqt li kaldon jippreparadu karim. Naomi tiċċassa lej ir-ritratt tan-nannu malvan. L-ewwel album konna nirrakkonta l-istejjer fil-lirika. Issa peress li qed nikteb il-proża, speċi dik qed nissodisfa dak il-bżonn tiegħi li nikteb l-istejjer. So il-lirika issa fil-verità kont aktar liberu biex nikteb nipprova affarijiet differenti, jiġifieri naħseb hemm daqsxejn aktar varjetà anke stilistikament. Diski li huma daqsxejn aktar jaħdmu fuq livell ta' diska ta' protesta, diski li jaħdmu daqsxejn aktar bħala osservazzjonijiet, diski li għax sempliċement jogħġbuni l-kliem kif jinstemaw u kif tqedu wara xulxin. Ġifieri hemm minnhom li qed vera qed nipprova ngħid xi ħaġa bl-aktar mod pulit li nista'. Hemm minnhom li huma daqsxejn aktar niffoka aktar fuq il-ħoss tal-kelma u kif tinstema' mal-mużika. Isu provajt noħu aktar bilanċ. Tinsil mal-wires tad-dawl u l-karika kaldhom bżaqqu u waqt li jarhom mixjin taħt l-scaffolding jaħseb ħenna lina ħenna lina jaqilha. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.